Binja li salum tinsab fi stat ta' abbandun fil-Birgu se titranġa mill-Gvern biex tinbidel f'residenza ta' akkomodazzjoni speċjalizzata għal ħabsin li jkunu waslu biex jitemmu sentenza tagħhom fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. George Buzottil mill-Għaqda mhux governattiva Midla mad-Dawl spjega li dan il-proġett li se jkun amministrat minn din l-Għaqda huwa importanti ħafna għaliex persuni li jkollhom problemi ma' qrabathom għandhom aktar ċans li jerġgħu jxelfu difrehom mal-ġustizzja. Se nippruvaw li fejn hemm differenzi bejn il-priġunier u l-familja tiegħu, nippruvaw neliminawu billi naraw x'inhu mal-problemi, billi terapisti jidħlu fil-fond tal-problemi u ngħinu mhux insolvu l-problemi, però ngħinu lil min qiegħed dal-problemi, solvi l-problemi huwa stess, imma l-għajnuna tkun teħtieġ. Huwa kompla jispjega li meta persuna tidħol il-ħabs, id-dinamiċi tal-familja jinbidlu ta' taħt fuq u għalhekk huwa importanti li qabel priġunier joħroġ mill-ħabs kemm hu u kemm qrabatu ikollhom bżonn jingħataw terapija. Għandek il-problemi tfal li kif se jiddiljaw magħha, għax għandek tfal ta' 3 snin mod, ta' 10 snin mod, 14 ieħor. Ir-rwol fil-familja nbidlu l-mara tieħu r-rwol tal-mara u r-raġel biex iżżomm il-familja kemm jista' jkun maquda. U dawk huma kollha problemi li jistgħu jeskalaw. Sib nies li jiġġieldu għad il-biċċa xogħol jippruvaw, oħrajn li jaqgħu jikkollassaw u qas ikunu jafu fejn qegħdin. Din it-terapija se tibda mill-ħabs u fir-residenza tal-qraba. Iżda sakemm il-priġunier ikun qed jiskonta l-aħħar ġimgħat tas-sentenza, imur jgħix f'din ir-residenza fil-Birgu flimkien ma' familtu. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes spjega li dan il-proġett qed jitnieda 15-il ġurnata wara li tnieda proġett simili ma' persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Imma llum qed naraw ukoll xi fisser programm ġdid fis-soċjetà tagħna. Qed noħolqu mir-riżorsi li hemm li għandhom l-NGOs, li għandhom għaqdiet soċjali, li hemm nies professjonisti f'dan il-qasam. Imma wkoll mhux biss nagħtu ċavetta lil persuna li ħajkun affettwata, imma flimkien magħhom noħolqu programm ta' għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.